Il-50 impjegat fl-impjant ta' trattament tal-ilma f'Tabarkat fix-Xajra li jirċievi 80% ta' drenaġġ f'pajjiżna għaddejjin bl-aħħar irtokki biex fil-ġranet li ġejjin jiġi inawgurat proġett b'investiment ta' aktar minn 22 miljun euro. Investiment li se jisarraf f'servizz bl-isem ta' New Water li wassal ilma ta' kwalità eċċellenti b'livelli li jisqu l-standards neċessarji għand 585 bidwi fin-naħa t'isfel ta' Malta. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Richard Bilocca spjega ma' One News li mal-impjant primarju u sekondarju li safu l-ilma mis-solidi u kimiċi biex jintra mal-baħar paripassu mal-istandard mitluba mill-liġijiet Ewropej ġinstallat impjant ta' trattament terzjarju li bih minn flok ma jintra mal-baħar l-ilma se jgħaddi minn sistema ta' filtrazzjoni ġdida bi 3 proċessi ewlenin. Ultrafiltration fejn jitneħħa kull tip ta' solidu li jkun hemm u mbagħad hemm sistema ta' reverse osmosis, ġifiri l-ilma neħħulu kull tip ta' salinity u kull tip ta' affarijiet li ma rridux ikunu hemmhekk. U mbagħad għandna anka fl-aħħar proċess sistema ta' UV filtration, ġifiri dal-ilma jgħaddi minn tubu kbir, hemm diversi tubi fej kwalunkwe bakterja li jkun hemm tinqatel. Dan il-proċess mhux biss se jgħin lis-settur agrikolu iżda se jissarraf ukoll f'benefiċċji sostenibbli għall-ilma tal-pjan. Kull litru ilma li ħajkun qed jużaw il-bdiewa minn dan l-impjant huwa litru inqas miġbud mill-ilma tal-pjan. Ġifieri bħala korporazzjoni flok qed naraw il-bdiewa bħala problema li l-bdiewa tintuhom alternattiva b'saħħitha alternattiva aħjar mill-ilma li għandhom illum biex fl-istess ħin inkunu qegħdin nagħtu break lill-ilma tal-pjan il-water table tagħna biex din tkun tista' tibda tirriġenera. Investiment bla preċedent li jista' jisfa' fix-xejn jekk ikun hemm nuqqas ta' attenzjoni mill-pubbliku. Fil-fatt, is-Sur Bilocca spjega li mad-drenaġġ ġieli waslu prodotti ta' iġene personali, kontraċettivi, wipes, biċċiet tal-art u sansitra anki annimali mejta. Affarijiet b'materjal ta' ħsara kbira għaliex jekk il-kwalità ta' drenaġġ ma tkunx tajba, l-impjant ma jkunx jista' jitħaddem. Fix-xhur li ġejjin anke ġimgħat issa ħajkunu din joħorġu tenders biex fin-naħa t'isfel ta' Malta ħankunu din nespandu n-netwerk. Jiġifieri bħalissa hemm sistema ta' open channels li antika għandha bżonn li tingħata ftit ħajja imma din ħatibda tinbidel matul ix-xhur li ġejjin fejn ħajkun hemm sistema ta' netwerk bħal manna fil-Melliħa fejn il-bdiewa bil-kard ikunu jistgħu jieħdu l-ilma minn dispensers. Barra minn hekk se jiġu tranġati s-soqfa ta' 5 ġibjuni biex jiġi żgurat li fihom ma jaqa' l-ebda materjal li jista' jxekkel il-kwalità tal-ilma. Dan il-proġett imur jitfit ma' dak tal-Melliħa li minnu benefikaw aktar minn 200 bidwi u dak ta' Għawdex li gawdu minnu aktar minn 400 bidwi. Biex ġala darba jibda jitħaddem dan il-proġett fix-Xajra b'kollox ikunu qed jibbenefikaw aktar minn 1700 bidwi fil-Gżejjer Maltin.